Albert Loren aġus minn Silem u t-tifla taljana Chiara Ginevra Garibaldi huma rebbieħa tal-Premju Speċjali Motim il-Kumitat Internazzjonali ta' Sanremo fl-edizzjoni ta' din is-sena ta' Sanremo Junior li sar fit-Teatru Ariston ix-xahar li għadda. Dan il-premju ngħata fost 32 partecipant fil-festival. Albert Loren aġus kien wieħed mit 3 tfal Maltin li ħadu sehem fil-festival wara li kien ir-rebbieħ tal-kategorija tal-iżgħar kantanti fil-finali ta' Sanremo. Remo Junior ta' Malta li xandar fuq Television Malta fil-bidu ta' April. Il-kategoriji l-oħra ntrebħu lokalment minn Kristina Magrin u Isaac Merċija li mbagħad ikkompetew fil-finali fl-Italja. Fil-festival ikkompetew ukoll kantanti żgħar mill-Ukrajna, l-Armenja, l-Italja, ir-Russja, r-Rumanija, l-Kazakistan, il-Polonja, is-Serbja, il-Bulgarija kif ukoll l-Istati Uniti.